Nippreparaw ruħna l-ikla tal-mulej fil-ktieb tal-profeta Iżajija, kapitlu 26, vers 3 hemm din il-weda għalina isimgħuha. Inti iżżomm fi sliem perfett lil min moħħu jistrieħ bik għax jittama fik. Alla iwiegħed li jżomm fi sliem perfett. Sliem perfett. Fil-Hebru, kif inkitbet il-Bibja, jgħidilna inti iżommu fi sliem u sliem. Jirrepeti il-kelma darbtejn għall-enfasi biex inkunu ċerti li Alla jagħtina sliem abbundanti, sliem perfett. Jagħtina sliem miegħu permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu aħna paċi mal-Alla, imma wkoll jagħtina sliem u tranquillità fil-qalb. Jagħtina wkoll sliem issa u jagħtina wkoll sliem għall-futur. Alla jagħtina sliem u sliem u sliem. Imma ejja nkunu onesti ma' nfusna. Il-koll kemm aħna nesperjenzaw ansjetà u inkwiet f'ħajjitna. Din hija s-sem ta' kull bniedem u ninsara wkoll mhumiex kif tajt imħarsin mill-inkwiet u d-batijiet u l-inkwiet li konna fil-ħajja. Imma iva nistgħu anke issa stess ingawdu minn dan is-sliem lil min moħħu jistrieħ f'Alla. Hija kwistjoni ta' ħsieb illi meta aħna inħarsu lejn Alla fl-inkwiet ta' ħajjitna nistgħu ingawdu sliem avolja madwarna hemm maltempata għaddejja. Jekk ninkwetaw fuq bżonnijiet finanzjarji u fuq ix-xogħol u fuq ħwejjeġ li għandna bżonna l-ġisem, il-mulej Ġesu għalinna ħarsu lejn l-asafar tas-sema huma la jiżergħu la jaħżdu u lanqas jaħżnu. Madankollu missier ta' smewiet jipprovdilhom ma tiswewx intom aktar minnhom. Jekk jieħu ħsieb l-asafar mhux se jieħu ħsieb lill-uliedu. U jekk tħoss li l-art taħtek qiegħda tikkrolla, ftakar illi l-mulej huwa l-blata soda tagħna. Iva anke jekk id-dinja kollha ssir irmiet, aħna qegħdin inserħu mhux fuq l-affarijiet ta' din id-dinja, aħna qegħdin inserħu fuq dan Alla tagħna il-blata soda. U jekk inti fastidjat u mdejjaq minn nies madwarek li jagħmlulek ħajtek diffiċli, ftakar illi l-mulej huwa l-fortizza tiegħek tista' tidħol ġo fih u tistken fih. Jekk Alla hu magħna, min jista' jkun kontra tagħna? U jekk inti forsi tinkwieta dwar il-futur se jiġri lilek u se jiġri l-familja tiegħek, ftakar fis-sovranità l-providenza t'Alla li qegħdin nistudjaw fuqha kif Alla għandu pjan u l-pjan għalina li nsar huwa pjan tajjeb. U Alla l-pjan tiegħu se jwettqu fiċ-ċert għax Alla ma jmurx lura mill-wedi tiegħu. U jekk forsi l-kuxjenza tiegħek tnigżek minħabba dnubiet u ċċuċati li għamilt fil-passat u l-ħażel li għamilt u tħoss it-toqol tal-ħtija ta' dnub, ħares lejn Kristu mimsallab u ftakar li Kristu miet fuq is-salib bitpatti għal dnubiet quddiem ta' Ġesu Kristu inatfek minn kull dnub f'għajnejn Alla inti abjad daqs is-silġ. U jekk forsi tinkwieta għaliex hemm il-mard fik jew fil-familja tiegħek u tħossu ukoll iż-żmien u x-xuħija jagħmlu l-effett fuq saħħtek jew fuq saħħet il-familjari tiegħek. Erġa' ftakar illi Ġesu li miet qam mill-mewt biex ma jmut qatt iżjed. L-aħħar għadu tagħna il-mewt
jgħadu imma jgħadu mirbuħ. Fi Kristu għandna vittorja. Inti żżomm fi sliem perfett lil min moħħu jistrieħ bik għax jittama fik. Ejja mela f'kull ċirkostanza, f'kull inkwiet ta' ħajjitna nitalmu, nġibu ruħna skont id-direzzjoni li tagħtina l-kelma. Insibu kuraġġ għal dawn il-ħsibijiet antjużi fil-wedi talla u nħallu lilhom jiddominaw il-ħsibijiet tagħna u mhux il-ħsibijiet dwar din id-dinja. U fuq kollox ejja nibdlu kull ħsieb anzjuż f'talba lill-Alla u l-ansjetà tal-ħajja tinbidel f'dak il-paċi li jisboq kull den illi Alla jagħti lil dawk illi jittamaw fih. Amen.